F'din ir-rokna inlaqgħukom ma' Orsino, l-ors li ma setax jorqod. It-tim tagħna ltaqa' mal-awtriċi Jennifer Peresso sabiex isir jaf lil Orsino u lil ħbiebu aktar mill-qrib. Din l-istorja hija dwar ors ċkejken li meta waslet ix-xitwa ma setax jorqod bħal sħabu u allura ħareġ mill-lar ifittex l-għajnuna. Sab skojattli f'nik tal-foresta, imma ħadd ma rnexxielu jraqdu lil dan l-ors ċkejken, sa fl-aħħar sab kokka li meta qratlu storja sabiħa irnexxiela traqdu. Din il-passjoni tiegħi nibtet l-iktar minn meta kelli tfal. Naqra ħafna kotba ta' tfal, sintendi għax huma jħobbu li naqralhom u f'moħħi bdew jimbdu dawn l-istejjer. Il-kesħa kienet tinħas ġmiela. Ix-xitwa kienet waslet. L-orsijiet bdew ilestu sabiex jorqdu matul ix-xitwa kollha. Kulħadd sab rokna fejn iħossu l-iktar komdu. Minn barra Orsino. X'se nagħmel issa? Ħaseb inkwetat Orsino. Orsino ma setax jagħlaq għajn majn. Orsino prova jorqod. Imma daqqa jara xi ħaġa ttir, daqqa jħoss il-bart, daqqa jisma' lil xi ors jonħor. U ħareġ mill-lar ifittex l-għajnuna. Mar ħdejn l-iskojattli. X'nista' nagħmel biex norqod? Staqsihom Orsino. L-iskojattli kantawlu taħnina. Imma Orsino xorta ma raqatx. Mar ħdejn il-fniek. X'nista' nagħmel biex norqod? Staqsihom Orsino. Il-fniek melsulu l-pil tiegħu. Imma Orsino xorta ma raqatx. Dan il-ktieb huwa mmirat għal tfal ta' età bikrija, però meta ktibtu f'moħħi kelli li jinqara mill-ġenituri meta jkunu se jraqdu l-tfal tagħhom. Jista' jintuża permezz tal-attivitajiet li fih fuq wara l-għalliema tista' tagħmel il-qari flimkien, bl-Ingliż jissejjaħ shared reading, taqra l-istorja jirrakkuntawha flimkien it-tfal u fuq wara tal-ktieb issib ukoll xi attivitajiet. Il-qari huwa importanti ħafna, jgħin l-tfal f'kull qasam. Jgħinhom fil-kreattività, nafu li llum jistgħu jaraw ħafna video clips fuq YouTube, però l-esperjenza tal-qari ma tistax tinbidel minn video clips. Importanti li naqralhom imqar ktieb wieħed kuljum. Taqralhom ktieb wieħed kuljum tkun qiegħda iżidilhom fil-vokabularju tagħhom iktar milli taħseb inti. Dan il-ktieb ktibtu bil-Malti għaliex l-ewwel net inħobb il-lingwa Maltija u nixtieq ukoll li nwassal il-messaġġ kemm hi importanti l-lingwa Maltija li m'għandniex nitilfuha naqraw kemm kotba bl-Ingliż u kemm kotba bil-Malti ħalli l-itfal indarruhom ikunu bilingwi. Dan it-tielet ktieb li ħriġ għandi żewġ kotba oħra jisimhom Avventura f'qiegħ il-baħar u l-ġugarelli li jirrebellaw grazzi għall-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. Jiena nħobb ħafna nikteb kotba tfal, dejjem issib li xi storja jew tnejn u minn hawn nixtieq nerġa' nirringrazzja minn qalbi lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu li tatni din l-opportunità li nippubblika dawn il-kotba. Orsino qata' qalbu u beda miexi lura lejn l-ar. Fuq siġra quddiem l-ar kien hemm kokka. Xi ġralek ors ċkejken? Staqsietu l-kokka. Ma nistax norqod bħall-orsijiet l-oħra, għalli l-Orsino mnikket. Tibża xejn, għaltu l-kokka, ejja miegħi. Hi daħlet li l-Orsino fl-ar u bdiet taqralu storja. L-ors beda jismaħħa bħerqa. L-istorja oġbitu wisq. L-orsi ċkejken beda jittewweb waħda f'waħda sakemm Orsino marret għajnu bih. Ir-raqda tajba Orsino, għaltlu l-kokka bid-bissima. Iżda Orsino ma rrispondijiex.
kien diġà qed joħlom bla safar u l-fjuri tar-rebbija. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.